Nistednukom tingħaqdu mal-Arċisqof Charles Cicluna fiċ-ċelebrazzjoni tal-10 anniversarju mill-elezzjoni tal-Papa Franġisku bħala Papa nhar is-Sibt 18 ta' Marzu fil-Konkatedral ta' San Ġwan, il-Belt, fid-9:09 ta' filgħodu. Il-lodwa tajba, nilqakom għal-quddisa tal-jum immexxija mill-Isqof Joseph Gallia Kurmi. Fl-isem tal-Missieru tal-Iben u tal-Ispirtu Santu. Amen. Il-paċi magħkom. U miegħek ukoll. Nilqakom għal din iċ-ċelebrazzjoni tal-Ewkaristija. Llum hija wkoll il-festa ta' San Patrizzju li għandu rabta kbira mal-Irlanda, għex bejn is-seklu 4 u s-seklu 5. L-ewwel darba li mar l-Irlanda kien bħala l-sir għax tant twieled il-Brittanja żgħira u ttieħed hemmhekk bħala l-sir u kien jena l-imrieħel hemmhekk. Mbagħad ħarab lejn Franza, hemmhekk ġurnat saċerdot u reġa' lura l-Irlanda bħala isqof missjonarju. Għalhekk din ir-rabta kbira ma' l-Irlanda. Nitolbu li jkollna l-ħeġġa, l-entużjażmu ta' dan il-qaddis San Patrizzju biex inwasslu lil Kristu llum. Biex nistgħu niċċelebraw kif jixraq din il-quddiesa ħuti jew narfu ħtijietna u nitolbu maħfra tagħhom mill-Alla. Dawk ta' kull min jemmen fik mulej ħniena. Mulej ħniena. Mistrieħ ta' min jittama fik Kristu ħniena. Kristu ħniena. Ferħ ta' min iħobbok mulej ħniena. Mulej ħniena. Iħenna lina Alla li jista' kollox jaħfrilna dnubietna jwassalna l-ħajja ta' dejjem. Amen. Nitolbu. Fit-tieba tiegħek mulej sawwa fi qlubna l-grazzja tiegħek, ħattejna r-rażn u l-ġibda tagħna l-ħażen u tqawwina biex inħarsu il-kmandamenti tiegħek. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li għallam jekk jgħixu jissaltan, flimkien ma l-Ispirtu Santu għal dejjem ta' dejjem. Amen. Elu il-ktib tal-profeta Hosea. Dan jgħid il-mulej, erġa' dur Iżrael lejn il-mulej Alla tiegħek, għax int tfixkilt minħabba fi ħżunitek. Ħudu kliem magħkom, duru mill-ġdid lejn il-mulej u għajdulu, int tneħħi l-ħażen kollu, ilqat tajjeb u rroddu frott xuftejna. L-Assirja ma salvanix, fuq żiemel iktar ma nirkbux. Lanqas ma ngħidu iżjed Alla tagħna lil xogħol idejna. Għandek lil tim isib il-ħniena. Naħfrilhom għad li xxewxu kontrija, minn qalbi inħobbhom, għaliex il-korla tiegħi reġgħet lura minn fuqhom. Jiena tinkun bħal Iżrael bħal nida, ħajiftaħ bħal ġilju, eruqu ixenxel bħal siġra tal-luq. Jinfirxu r-rimjiet tiegħu, sbuħitu ta' siġra taż-żebbuġ u jkun ifewwaħ qisu l-Libanu. U jerġgħu jiġu jagħmru taħt id-del tiegħi, isiru qishom ġnien, jiżbieħu qishom dilja. Inbit tal-Libanu tkun tistħajjilhom. X'għandi x'naqsam mal-idoli, Efraim? Kont jiena li weġibtek u jien inħarsek. Għalik jien bħal ċipressa dejjem tħaddar, minni tikseb il-frott. Kull min waref jifhem dawn il-ħwejjeġ, ħajrafhom kull minu bil-għaqal. Għax il-mulej it-triqat tiegħu dritti, il-ġusti jimxu fihom,
iżda jitfixklu fihom il-midinbin. Il-kelma tal-mulej. Ir-roddu ħajr il-Alla. Jiena l-mulej Alla tiegħek, ismani poplu tiegħi. Jiena l-mulej Alla tiegħek, ismani poplu tiegħi. Kliem li ma nafux qiegħed nisma'. Neħħejtlek it-tagħbija minn fuq darek, ħlistlek idek mill-irfieħ tal-qoffa. Fid-dwejjaq sejjaħtli u jiena ħlistek. Ngħidu flimkien, jiena l-mulej Alla tiegħek, ismani poplu tiegħi. Bleħen moħbi bħal frada u ġibtek, ħdejn l-ilma ta' Meriba ġarrabtek. Ismani poplu tiegħi ħanlumek. Izrael mhux li kont tismani. Ngħidu flimkien, jiena l-mulej Alla tiegħek, ismani poplu tiegħi. Ma jkollokx Alla ieħor f'nofskom, tinxteħiġ quddiem Alla barrani. Jiena l-mulej Alla tiegħek, li tellajtek mill-art tal-Eġittu. Ngħidu flimkien, jiena l-mulej Alla tiegħek, ismani poplu tiegħi. Jekk il-poplu tiegħi jisma' minni, jekk Iżrael jimxi fit-triqati, lilhom nitmaħħom b'qamħ mill-aħjar, inxebbaħħom blasel mill-blat. Ngħidu flimkien, jiena l-mulej Alla tiegħek, ismani poplu tiegħi. Indmu jgħid il-mulej għax is-saltna tas-smewwiet waslet. Il-mulej magħkom. U miegħek ukoll. Qari mill-Evanġelju skont San Mark. Glorja lilek, mulej. F'dak iż-żmien wieħed mill-kittieba resa' fuq Ġesu staqsih liema wieħed fost il-kmandamenti kollha huwa l-ewwel. Ġesu jieġbu, l-ewwel wieħed huwa dan, isma' Iżrael, il-mulej Alla tagħna mulej wieħed hu. U int għandek tħobb il-mulej Alla tiegħek b'qalbek kollha, b'ruħek kollha, b'moħħok kollu u bil-qawwa tiegħek kollha. U t-tieni hu dan, ħobb il-lajrek bħalek innifsek, ma hemmx kmandament ieħor akbar minn dawn. Qallu l-kittieb sewwa qiegħed tgħid Mgħallem, għandek raġun tgħid li wieħed hemm u li ma hemmx ieħor ħliefu. Iva, li tħobb lilu b'qalbek kollha, b'moħħok kollu u bil-qawwa tiegħek kollha, u tħobb il-lajrek bħalek innifsek u aqwa minn kull sagrifiċċju tal-ħruq u mis-sagrifiċċji kollha. Ġesu meta rah kemm kien wieġeb bil-qal qallu m'intix il-bogħod mis-saltna ta' Alla u ħadd ma kellu l-ħila jistaqsi iżjed. Il-kelma tal-mulej. It-tifħir lilek Kristu. Liema wieħed fost il-kmandamenti kollha huwa l-ewwel. Din kienet id-domanda li wieħed mill-kittieba għamel lil Ġesu kif rajna fl-Evanġelju llum skont San Mark. Kienet domanda li jagħmluha kultant l-orrief bejniethom biex jiddiskutu. Raġuni kienet għaliex filwaqt li aħna llum meta nisimgħu l-kelma kmandamenti mal-ewwel immorru għall-10 kmandamenti li Alla ta' lill-poplu ludi permezz ta' Mosè. Imma fi żmien Ġesu kienu jifhmu bi kmandamenti, preċetti, regolamenti u dak kollu li b'xi mod jew ieħor għandhom jagħmlu numru kbir. Jgħidu 648 kien hemm. U għalhekk meta il-Ġesu staqsewh liema wieħed qed jgħidulu biex jażel wieħed minn ħafna minn numru kbir. Dan il-kittieb rid ikun jaf liema wieħed. U x'għamel Ġesu? Kif wieġeb? L-ewwel nett tolqotna kif Ġesu wieġeb mal-ewwel. Mhux dejjem iwieġeb mal-ewwel għall-mistoqsija li ssirlu, imma hawnhekk wieġeb mal-ewwel.
Imma flok semmilu wieħed, semmilu tnejn. Allu l-ewwel wieħed huwa dan. Ħobb il-mulej Alla tiegħek qalbek kollha, bruħek kollha, moħħok kollu u bil-qawwa tiegħek kollha. Imma mbagħad semmilu ieħor, allu t-tieni hu dan. Ħobb il-għajrek bħalek innifsek. U jgħidlu ma hemmx kmandament ieħor akbar minn dawn. Jiġifieri qabad tnejn Ġesu flok kmandament wieħed, għallu dawn huma u għadhom flimkien. Ma wieħed irid imur ukoll ieħor. Issa x'naraw din it-tweġiba ta' Ġesu. L-ewwel nett kif l-imħabba lejn Alla għandha tiġi l-ewwel u qabel kollox. U hija mħabba totali. Meta Ġesu jisemmi il-qalb, ir-ruħ, il-moħħ, il-qawwa, qed jgħid it-totalità tagħna li aħna għandna nħobbu lil Alla bit-totalità ta' ħajjitna. U hija din l-imħabba lejn Alla li għandha tmexxina. U dan ifisser li l-kmandamenti l-oħra kollha kemm dawk li aħna nafu bħala kmandamenti anki li kellhom bħala regolamenti, ma kull ħaġa li Alla jgħidilna għamlu hekk jew tagħmlu x'hekk għandha tkun l-imħabba leħ li tmexxina biex nagħmlu hekk u ma nagħmlux hekk. Mhux sempliċement għax obbligu, għax bil-fors. Għax jekk ikunu sempliċement obbligu, hemm l-iktar ħaġa nieqsa importanti l-imħabba totali lejn Alla. Mbagħad jagħmel ħaġa oħra Ġesu hawnhekk meta jaqgħad flimkien l-imħabba lejn Alla u l-imħabba lejn l-oħrajn. Qed jgħid Ġesu, jekk aħna verament inħobbu lil Alla bit-totalità ta' ħajjitna, irridu wkoll inħobbu lil oħrajn. U waħda għandha twassal għal oħra. U din il-kelma ta' Alla li tinstema' anke fit-Testament il-Qadim kienet, imma speċjalment b'enfasi mbagħad fit-Testament il-Ġdid. Nsemmi eżempju l-ewwel ittra ta' San Ġwan fejn jitkellem bi kliem qiebes u hekk jgħid fuq din ħaġa jgħid jekk min iħobb il-Alla u jobgħod il-ħuħ u giddieb. Kliem li juża San Ġwan. Għax kif tista' ma tħobbx lil ħuk li tara ma tħobb l-Alla li ma tarax. Dejjem jaqgħadhom flimkien. U Ġesu nnifsu niftakru meta kien qal fuq l-opri tal-ħniena u semma minu bil-ġuħ, minu bil-għaġġ, minu għeri, minu barrani, minu marit fil-ħabs u ħeġġiġna biex ngħinuhom x'kien qal. Dak kollu li tagħmlu li għamiltu ma' l-iżgħar fost dawn ħuti għamiltuh miegħi. Jiġifieri qed jgħid hija l-imħabba lejn l-oħrajn li tfisser imbagħad imħabba lejn Alla. Għalhekk dawn imorru flimkien. Sa din hija importanti għal ħajja tagħna il għaliex fil-waqt li l-messaġġ ta' Ġesu dejjem hu li l-imħabba lejn Alla għandha twassal l-imħabba lejn l-oħrajn, kultant issib firda din u ssib min jifridhom anke bil-mod kif jgħix. Pereżempju, jekk xi ħadd jgħid jiena nħobb il-Alla mmur il-quddies, mmur nitlob, ma mbagħad ma jtinix l-oħrajn, nħobb l-oħrajn. U kultant flok jgħidha jagħmel qed ngħid hekk jagħmel. Dan mhux skont kif jixtieq Ġesu minna. Imma anke l-estrem ieħor tkun hemm min jgħid. Jgħid jiena ngħinu l-proxmu, jekk ikun hemm bżonn xi ħadd ngħinu, ma semmilix quddies u talb u Alla għalija ma jfisser xejn. Għax tifridhom qed jgħid Ġesu. M'għandekx tifred l-imħabba lejn Alla u l-imħabba lejn l-oħrajn. Għax dawn imorru flimkien, anzi l-imħabba totali lejn Alla kif għandha tkun ħajjitna
għandha twassalna tassew għall-imħabba lejn l-oħrajn. Jew nitolbuh il-mulej illum, nitolbuh kompli għallimna u kompli ukoll iffurmana bl-akbar kmandament biex aħna dejjem kif għallimtna u rejtna inti inħobbu bit-totalità ta' ħajjitna lilek mulej u nħobbu wkoll lill-oħrajn. Resqu issa it-talbiet tagħna lil Alla fiduċja kbira fil-mħabba tiegħu għalina kum mulej mal-Knisja tiegħek inna biex tkompli ix-xanda l-Evanġelu tiegħek il-ġnus kollha. Itolbu. Ismana nitolbuk mulej. Nitolbuk mulej biex aħna nħobbu lilek tassew qalbna kollha, bruħna kollha, bimoħħna kollu u bil-qawwa tagħna kollha u nħobbu wkoll lill-oħrajn. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Għamil mulej li l-imħabba tagħna lejn l-oħrajn tejna biex ngħixu tassew il-kelma tiegħek b'mod konkret fil-ħajja tagħna ta' kuljum. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Talbuk mulej għal-morda kollha fit-tjar tagħhom fl-isptarijiet kemm Malta kif ukoll dawk li qegħdin għall-kura barra minn Malta. Nitolbuk għal dawk illi qegħdin jgħinuhom biex tassew tkun espressjoni ta' mħabba kbira din l-għajnuna li jagħtuhom. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Talbuk mulej għal paċi fid-dinja, għal paċi fl-Ukrajna, fil-Palestina u f'tant postijiet oħra wkoll fejn hemm il-vjolenza, l-ġlied, mibeda. Nitolbuk biex aħna nkunu strumenti tal-paċi tiegħek. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Nitolbuk mulej biex aħna dejjem inħarsu nozzu il-ħajja f'kull waqt tagħha mill-ewwel mument ta' tnissil tagħha sa tmiem naturali tagħha. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Nitolbuk għal dawk li għaddew għal-ħajja ta' dejjem speċjalment f'dawn l-aħħar jiem biex inti mulej tilqahom fi ħdanek tagħti il-faraġġ lill-familjari tagħhom. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Mulej Alla tagħna l-qattal li qed nagħmlulek illum u żommna dejjem f'imħabbtek bi Kristu Sidna. Amen. Itolbu ħuti biex is-sagrifiċċju tiegħu tagħkom ikun jogħġob lil Alla l-Missier li jista' kollox. Jilqa' l-mulej minn idejk is-sagrifiċċju għat-tifħir u l-glorja ta' ismu għal ħtiġijiet tagħna u tal-Knisja mqazza kollha tiegħu. Fiħnina tiegħek mulej ħares lejn id-doni li qegħdin nikkonsagrawlek biex ikunu jogħġbuk u jiswew lilna s-salvazzjoni tagħna bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej magħkom. U miegħek ukoll. Nerfgħu qlubna l-fuq. Nerfgħuhom lejn il-mulej. Niżżu ħajl il-mulej Alla tagħna. Hekk sewwa u xieraq. Sewwa u xieraq tas-sew mulej missier qaddis Alla ta' dejjem li tista' kollox. Tajjeb u taġid tas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kullimkien irrottulek ħajr. Inta s-saħħa ta' wliedek u t-tiġdid u s-safa ta' ruħhom għażiltilhom żmien fis-sena biex fih ifittxu jinħallu minn kull ġibda ħażina u jinqdew bil-ġit li għaddi jekk li żied jintrabtu ma' dak li jibqal dejjem. Għalhekk mal-qaddisin u l-anġli kollha nfaħruk
u tennulek bla eda. Qaddis, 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 mulej Alla tal-eżerċiti, is-smewwiet u l-art mimlija bil-glorja tiegħek. Osanna fl-għoli ta' smewwiet, imbierek minn ġej f'isem il-mulej, osanna fl-għoli ta' smewwiet. Qaddis tas-sewwint mulej inti l-għajn ta' kull qdusija. Qaddes għalhekk nitolbu dal-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina il-ġisem u d-demm ta' Sidna Ġesu Kristu, li meta kien jingħata biex mir-rajħ ibati ħal-ħobs rat il-ħajr qasam tali d-dixxipli tiegħu qal ħudu u kulu l-koll minn dan għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekku kol wara li klaħħa il-kalċi reġa' rat il-ħajr tali d-dixxipli tiegħu qal ħudu u jxorbu minnu l-koll għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patti ġdid li jibqa' dejjem id-demm li jxxerret għalikom u għall-bnedmin kollha għall-maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Danu il-misteru tal-fidi. Salvana int o salvatur tad-dinja għax bis-salib u l-qawmin tiegħek inti fdejtna. Għalhekk aħna nagħmlu dan b'tifkira tal-mewt il-qawmin ta' Sidna Ġesu Kristu nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni u rroddulek ħajr għax oġbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk. U miċċokun tagħna nitolbu li l-Ispirtu Santu jaqadna f'ġisem wieħed lilna li nieħdu sem mill-ġisem u d-demm ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha, wettaqa' fl-imħabba flimkien mal-Papa Franġisku mal-Isqof tagħna Charles mal-Isqof Anton miegħi għaddej tiegħek mingħajr ma jisħoqli u mal-Ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll f'Ħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien ftakar fil-mejtin kollha. Daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sepp tiegħek, ħenna lina l-koll nitolbuk, għatililna wkoll il-wirth tal-ħajja ta' dejjem. Flimkien mal-Verġi Mqazzo Malla Marija, ma' San Ġusepp, mal-Apostli, ma' San Patrizju l-qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja għamel magħhom infaħruk u nsebħuk Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu ma' Kristu fi Kristu jingħata lilek Alla missi li tista' kollox flimkien mal-Ispirtu Santu kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Amen. Ew nitolbu it-talba li għallimna Ġesu li rrid li nitolbu bħaluliet tal-istess missier tagħna. Missierna li inti fis-smewwiet jitqaddes ismek, tiġi santnatek, ikun li trid int kif fis-semek ta' fl-art. Ħobsna ta' kuljum għatina llum, affrinna d-dubietna bħalma naħfru minnu ħati għalina, u la daħannix fit-tiġrib, iżda ħlisna mid-deni. Eħlissna nitolbuk mulej minn kull deni, għatina fit-tiba ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħilsa dejjem mid-dnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna nistennew u nittamaw lena u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Għax tiegħek hija s-saltna l-qawwa u l-glorja għal dejjem. Muli Ġesu Kristu li jett l-apostli tiegħek inħallilkom is-slim, nagħtikom is-slim tiegħi. La tħares lejn dnubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatiha s-slim u l-għaqda li inti trid fiha, inti tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. U miegħek ukoll. Nagħtu l-paċi li xulxin. ħaruf talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja għatina l-paċi.
Danu il-ħaruf tal-Alla danu li jneħħi d-nubiet tad-dinja, ħin dawk li huma mistiedna l-ikla tal-ħaruf. Mulej ma jistoqlix li tidħol taħt is-saqaf tiegħi, iżdejt kelma waħda u ruħi tkun imfejqa. Flimkien ngħidu it-talba għat-qarbina tax-xewqa. Ġesu, jiena nemmen li inti tinsab ta' bilħaq fis-sagrament tal-Ewkaristija. Irrid inħobbok fuq kollox u fuq kulħadd. Inti taf li nixtieq nirċevik ġewwa fija, imma ġala darba bħalissa ma nistax nilqek ġewwa fija sagramentalment, nitolbok li tiġi fija spiritwalment. Ejja għandi, Ġesu tiegħi, biex jiena niġi għandek. Ħeġġiġni bl-imħabba għalik, biex f'ħajti u f'mowti jiena nemmen fik, nitma' fik u nibqa' nħobbok għal dejjem. Nitolbu. Amen mulej li l-grazzi qawwija tiegħek taħdem sa fl-eruq ta' ruħna u ġisimna biex fidwa sħiħa niksbu għal kollox il-misteri qaddisa li fihom ħadna sehem bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej magħkom. Miegħek ukoll. Iberikkom Alla li jista' kollox il-Missier u l-Iben u l-Ispirtu Santu. Amen. Immorru ngħixu fil-paċi ta' Kristu. Irroddu ħajr lil Alla. Il-barka twassalna fit-tmiem il-qudiesa tal-lum. It-talba tar-Rożarju tistgħu ssegwuha online fuq knisja.mt u newsbook.com.mt jew fuq il-paġna ta' Facebook u l-YouTube tal-Arċidjoċeżi ta' Malta. Infakru li min jixtieq jirċievi newsletter tal-Arċidjoċeżi ta' Malta li tinkludi diversi aħbarijiet mid-djoċeżi u anke l-omeliji tal-isqfijiet jista' jidħol fuq knisja.mt/newsletter. Grazzi tal-inqadtu magħna għal dan il-mument ta' talb. Nistednukom tingħaqdu mal-Arċisqof Charles Cicluna fiċ-ċelebrazzjoni tal-10 anniversarju mill-elezzjoni tal-Papa Franġisku bħala Papa nhar is-Sibt 18 ta' Marzu fil-Konkatedral ta' San Ġwan, il-Belt, fid-9:09 ta' filgħodu. Nofru dan ir-rożarju b'talba lil mulej biex kif qalilna llum
fil-kelma tiegħu fl-Evanġelju, aħna dejjem inħobbu lilu b'qalbna kollha, b'ruħna kollha, b'moħħna kollu, bil-qawwa tagħna kollha, u nħobbu wkoll il-proxmu tagħna kif għallimna u rinaw. Fl-isem tal-Missieru tal-Iben u tal-Ispirtu Santu. Amen. Alla tagħna smat talb tagħna ejna waqaf magħna glorja lill-Missieru lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mifbidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima urina li inti omna għalik jismat talb tagħna dak it-twilet għalina rid ikun bniedem bħalna. U Ġesu għaffrinna d-dobietna ħarisna min-nar tal-infern. Hu ġenerer weħ kollha u jien dawk li l-iktar jeħtieġu ħnina tiegħek. Nikkonsidraw fl-ewwel misteru ta' tbatija. Meta Ġesu Kristu għamel orazzjoni fl-ort ta' Ġetsemani u wereq l-araq tad-demm. Missierna li inti fis-smawiet itqaddes ismek tiġi sartnatek ikun li trid int kif fis-sema hekk da fl-ard. Ħobżna ta' kuljum agħtina llum, aħfirna d-nubietna bħalma naffru l-minuħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slimma lik Marija bi grazzja memlija il-mulej miegħek, imbirkanti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slimma lik Marija bi grazzja memlija il-mulej miegħek, imbirkanti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slimma lik Marija bi grazzja memlija il-mulej miegħek, imbirkanti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slimma lik Marija bi grazzja memlija il-mulej miegħek, imbirkanti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slimma lik Marija bi grazzja memlija il-mulej miegħek, imbirkanti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slimma lik Marija bi grazzja memlija il-mulej miegħek, imbirkanti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slimma lik Marija bi grazzja memlija il-mulej miegħek, imbirkanti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slimma lik Marija bi grazzja memlija il-mulej miegħek, imbirkanti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slimma lik Marija bi grazzja memlija il-mulej miegħek, imbirkanti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slimma lik Marija bi grazzja memlija il-mulej miegħek, imbirkanti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Glorja lill-Missieru lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima urina li inti omna għalik jisma' talb tagħna dak it-twilet għalina rid ikun bniedem bħalna u Ġesu għaffrinna d-dobietna ħarisna min-nar tal-infern. Hu ġenerer weħ kollha u jien dawk li l-iktar jeħtieġu ħnina tiegħek. Nikkonsidraw fit-tieni misteru ta' tbatija meta sija Ġesu Kristu kien marbut mal-kolonna flaġellawh. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek tiġi sartnatek ikun li trid int kif fis-sema hekk da fl-ard. Ħobżna ta' kuljum agħtina llum, aħfirna d-nubietna bħalma naħfru l-minuħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slimma lik Marija bi grazzja memlija il-mulej miegħek, imbirkanti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slimma lik Marija bi grazzja memlija il-mulej miegħek, imbirkanti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slimma lik Marija bi grazzja memlija il-mulej miegħek, imbirkanti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slimma lik Marija bi grazzja memlija il-mulej miegħek, imbirkanti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen.
Slim għalik Marija bi grazzi memlija l-mulejmija kien birkanti fost n-nisa mbirek frotta ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija Ummalla tlopalina midinbin issa u fis-sija tal-mowtana. Amen. Slim għalik Marija bi grazzi memlija l-mulejmija kien birkanti fost n-nisa mbirek frotta ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija Ummalla tlopalina midinbin issa u fis-sija tal-mowtana. Amen. Slim għalik Marija bi grazzi memlija l-mulejmija kien birkanti fost n-nisa mbirek frotta ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija Ummalla tlopalina midinbin issa u fis-sija tal-mowtana. Amen. Slim għalik Marija bi grazzi memlija l-mulejmija kien birkanti fost n-nisa mbirek frotta ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija Ummalla tlopalina midinbin issa u fis-sija tal-mowtana. Amen. Slim għalik Marija bi grazzi memlija l-mulejmija kien birkanti fost n-nisa mbirek frotta ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija Ummalla tlopalina midinbin issa u fis-sija tal-mowtana. Amen. Slim għalik Marija bi grazzi memlija l-mulejmija kien birkanti fost n-nisa mbirek frotta ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija Ummalla tlopalina midinbin issa u fis-sija tal-mowtana. Amen. Gloria lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima Orina l-inti omna li kisma tartana dak it-twilet għalina rrid ikun bniedem bħalna. U Ġesu għaffrinna dobietna ħarisna minnar tal-infern. Hu ġenerer kollha u dawk li l-iktar jeħtieġu ħnina tiegħek. Nikkonsidraw fit-tielet misteru ta' tbatija meta Sina Ġesu Kristu kien inkurunat bix-xewk. Missinna li inti fis-smawiet itqaddes ismek tiġi satnatek ikun li trid int kif fis-sema hekk fl-art. Ħobżna ta' kuljum atina llum, aħfrilna dnubietna bħalma naħfru l-minnuħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slim għalik Marija bi grazzi memlija l-mulejmija kien birkanti fost in-nisa mbirek frotta ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija Ummalla tlopalina midinbin issa u fis-sija tal-mowtana. Amen. Slim għalik Marija bi grazzi memlija l-mulejmija kien birkanti fost in-nisa mbirek frotta ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija Ummalla tlopalina midinbin issa u fis-sija tal-mowtana. Amen. Slim għalik Marija bi grazzi memlija l-mulejmija kien birkanti fost in-nisa mbirek frotta ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija Ummalla tlopalina midinbin issa u fis-sija tal-mowtana. Amen. Slim għalik Marija bi grazzi memlija l-mulejmija kien birkanti fost in-nisa mbirek frotta ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija Ummalla tlopalina midinbin issa u fis-sija tal-mowtana. Amen. Slim għalik Marija bi grazzi memlija l-mulejmija kien birkanti fost in-nisa mbirek frotta ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija Ummalla tlopalina midinbin issa u fis-sija tal-mowtana. Amen. Slim għalik Marija bi grazzi memlija l-mulejmija kien birkanti fost in-nisa mbirek frotta ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija Ummalla tlopalina midinbin issa u fis-sija tal-mowtana. Amen. Slim għalik Marija bi grazzi memlija l-mulejmija kien birkanti fost in-nisa mbirek frotta ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija Ummalla tlopalina midinbin issa u fis-sija tal-mowtana. Amen. Slim għalik Marija bi grazzi memlija l-mulejmija kien birkanti fost in-nisa mbirek frotta ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija Ummalla tlopalina midinbin issa u fis-sija tal-mowtana. Amen. Slim għalik Marija bi grazzi memlija l-mulejmija kien birkanti fost in-nisa mbirek frotta ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija Ummalla tlopalina midinbin issa u fis-sija tal-mowtana. Amen. Slim għalik Marija bi grazzi memlija l-mulejmija kien birkanti fost in-nisa mbirek frotta ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija Ummalla tlopalina midinbin issa u fis-sija tal-mowtana. Amen. Gloria lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima Orina l-inti omna li kisma talbtana dak it-twilet għalina rrid ikun bniedem bħalna. U Ġesu għaffrinna dobietna ħarisna minnar tal-infern. Hu ġenerer kollha u dawk li l-iktar jeħtieġu ħnina tiegħek. Nikkonsidraw fir-raba' misteru ta' tbatija meta Sina Ġesu Kristu kien mobi bis-salib mingħand Pilatu sal-Kalvarju. Missinna li inti fis-smawiet itqaddes ismek tiġi satnatek ikun li trid int kif fis-sema fl-art. Ħobżna ta' kuljum atina llum, aħfrilna dnubietna bħalma naħfru l-minnuħati għalina
ولا تدخلنيش في التجريب إذ خلصنا من الدني آمين. Slim għalik Marija bi grazzi mimlija l-mulejmija kien birkanti fost in-nisa mbirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija Ummalla tlopalina midinbin issa u fis-sija tal-mawtana Amen. Slim għalik Marija bi grazzi mimlija l-mulejmija kien birkanti fost in-nisa mbirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija Ummalla tlopalina midinbin issa u fis-sija tal-mawtana Amen. Slim għalik Marija bi grazzi mimlija l-mulejmija kien birkanti fost in-nisa mbirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija Ummalla tlopalina midinbin issa u fis-sija tal-mawtana Amen. Slim għalik Marija bi grazzi mimlija l-mulejmija kien birkanti fost in-nisa mbirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija Ummalla tlopalina midinbin issa u fis-sija tal-mawtana Amen. Slim għalik Marija bi grazzi l-mulejmija kien birkanti fost in-nisa mbirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija Ummalla tlopalina midinbin issa u fis-sija tal-mawtana Amen. Slim għalik Marija bi grazzi mimlija l-mulejmija kien birkanti fost in-nisa mbirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija Ummalla tlopalina midinbin issa u fis-sija tal-mawtana Amen. Slim għalik Marija bi grazzi mimlija l-mulejmija kien birkanti fost in-nisa mbirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija Ummalla tlopalina midinbin issa u fis-sija tal-mawtana Amen. Slim għalik Marija bi grazzi mimlija l-mulejmija kien birkanti fost in-nisa mbirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija Ummalla tlopalina midinbin issa u fis-sija tal-mawtana Amen. Slim għalik Marija bi grazzi mimlija l-mulejmija kien birkanti fost in-nisa mbirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija Ummalla tlopalina midinbin issa u fis-sija tal-mawtana Amen. Slim għalik Marija bi grazzi mimlija l-mulejmija kien birkanti fost in-nisa mbirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija Ummalla tlopalina midinbin issa u fis-sija tal-mawtana Amen. Gloria lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem Amen. Marija Santissima Orina l-inti omna li kisma tal-btana dak it-twilet għalina rrid ikun bniedem bħalna. U Ġesu għaffrinna dobitna ħarisna min-nar tal-infern. Hu ġeneral kollha wejn id-dawk li l-iktar jeħtieġu ħnina tiegħek. Nikkonsidraw fil-ħames misteru ta' tbatija meta Sina Ġesu Kristu kien mislub fuq is-salib u wara 3 sigħat ta' agonija miet. Missirna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek tiġi satnatek ikun li trid int kif fis-sema għagda fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfirna dnubietna bħalma naħfru minn ħati għalina u la daħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni Amen. Slim għalik Marija bi grazzi mimlija l-mulejmija kien birkanti fost in-nisa mbirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija Ummalla tlopalina midinbin issa u fis-sija tal-mawtana Amen. Slim għalik Marija bi grazzi mimlija l-mulejmija kien birkanti fost in-nisa mbirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija Ummalla tlopalina midinbin issa u fis-sija tal-mawtana Amen. Slim għalik Marija bi grazzi mimlija l-mulejmija kien birkanti fost in-nisa mbirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija Ummalla tlopalina midinbin issa u fis-sija tal-mawtana Amen. Slim għalik Marija bi grazzi mimlija l-mulejmija kien birkanti fost in-nisa mbirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija Ummalla tlopalina midinbin issa u fis-sija tal-mawtana Amen. Slim għalik Marija bi grazzi mimlija l-mulejmija kien birkanti fost in-nisa mbirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija Ummalla tlopalina midinbin issa u fis-sija tal-mawtana Amen. Slim għalik Marija bi grazzi mimlija l-mulejmija kien birkanti fost in-nisa mbirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija Ummalla tlopalina midinbin issa u fis-sija tal-mawtana Amen. Slim għalik Marija bi grazzi mimlija l-mulejmija kien birkanti fost in-nisa mbirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija Ummalla tlopalina midinbin issa u fis-sija tal-mawtana Amen. Slim għalik Marija bi grazzi mimlija l-mulejmija kien birkanti fost in-nisa mbirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija Ummalla tlopalina midinbin issa u fis-sija tal-mawtana Amen. Slim għalik Marija bi grazzi mimlija l-mulejmija kien birkanti fost in-nisa mbirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija Ummalla tlopalina midinbin issa u fis-sija tal-mawtana Amen. Slim għalik Marija bi grazzi mimlija l-mulejmija kien birkanti fost in-nisa mbirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija Ummalla tlopalina midinbin issa u fis-sija tal-mawtana Amen. Gloria lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem Amen. Marija Santissima Orina l-inti omna li kisma tal-btana dak it-twilet għalina rrid ikun bniedem bħalna. U Ġesu għaffrinna dobitna ħarisna min-nar tal-infern.
hu ġenera kollha wejn id-dawk li l-iktar jeħtieġu ħnina tiegħek. Slima lik sultana, tal-ħnina, ħajja ħlewwa u tamatana slima lik. Lilek ingħajtu għaliex aħna t-turufnati u li teva. Lilek nitniedu aħna li nibku norfqu f'dan il-witt ta' dmuħ. Ejja mela avukata tagħna. Dawwa lejna dawk l-għajnejn tiegħek tal-ħnina u rina wara dan t-turuf framment il-Ġesu frott imbirek ta' ġuf tiegħek. U ħanina u piju ħelwa Verġni Marija. Skont il-fema tal-Papa mis-sinna li inti fis-smawiet, jitqaddes ismek tiġi satnatek ikun li tritint kif fis-sema għaflar. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfirna d-nubietna bħalma naħfru l-minuħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib iżdaħlisna mid-deni. Amen. Slimma lik Marija bi grazza mimlija l-mulejmija kif birkinti fost in-nisa mbirek kif frotta ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Ummalla tlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Glorja lil Missier u lill-Iben u lill-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Għatihom mulej il-mistrieħ ta' dejjem. Id-dawl ta' dejjem jiddifuqhom. Jisrieħu ma fil-paċi. Amen. Mulej ħnina. Mulej ħnina. Kristu ħnina. Kristu ħnina. Mulej ħnina. Mulej ħnina. Kristu smana. Kristu smana. Kristu l-qattalbtana. Kristu l-qattalbtana. Missier eternalla. Ħenna lina. Iben Alla li fdejt id-dinja. Ħenna lina. Spiritu qaddisalla. Ħenna lina. Trinita qaddisa alla wieħed. Ħenna lina. Imqazza Marija. Itlob għalina. Imqazza Ummalla. Itlob għalina. Imqazza xibba ta' xbejbiet. Itlob għalina. Ta' Kristu. Itlob għalina. Il-Knisja. Itlob għalina. Tal-ħnina. Itlob għalina. Tal-grazzja ta' Alla. Itlob għalina. Muxebba. Itlob għalina. Mittama. Itlob għalina. Liżjed safja. Itlob għalina. Liżjed nadifa. Itlob għalina. Bla teba. Itlob għalina. Li tistoq l-imħabba. Itlob għalina. Tal-aġeb. Itlob għalina. Tal-pariri tajjeb. Itlob għalina. Ta' min ħalaqna. Itlob għalina. Ta' min salvana. Itlob għalina. Xebba kollok għaqal. Itlob għalina. Xebba li tistoq kull qima. Itlob għalina. Xebba li tistoq kull fuħrija. Itlob għalina. Xebba kollok seta. Itlob għalina. Xebba kollok ħnina. Itlob għalina. Xebba dejjem marbuta ma' Alla. Itlob għalina. Mera ta' qdossija. Itlob għalina. Tron tal-erf. Itlob għalina. Bidu tal-ferħ tagħna. Itlob għalina. Amara tal-Ispiritu Santu. Itlob għalina. Amara ta' kull grazzja. Itlob għalina. Amara ta' kull tjieba. Itlob għalina. Warda mistika. Itlob għalina. Torri ta' David. Itlob għalina. Torri tal-Avorju. Itlob għalina. Dar tad-deb. Itlob għalina. Arka tar-rab ġdida. Itlob għalina. Bib tas-sema. Itlob għalina. Kewba ta' filgħodu. Itlob għalina. Seħħa tal-morda. Itlob għalina. Kien tal-midinbin. Itlob għalina. Farax tal-migranti. Itlob għalina. Farax tal-imniktin. Itlob għalina. Għajnuna tal-insara. Itlob għalina. Sultana tal-anġli. Itlob għalina. Sultana tal-patriarki. Itlob għalina. Sultana tal-profeti. Itlob għalina. Sultana tal-apostli. Itlob għalina. Sultana tal-martri. Itlob għalina. Sultana tal-konfessuri. Itlob għalina. Sultana tal-verġni. Itlob għalina. Sultana tal-qaddisin kollha. Itlob għalina. Sultana mnissa minn l-ewwel teba. Itlob għalina. Sultana mtella s-sema. Itlob għalina. Sultana tal-Rożarju mqaddes. Itlob għalina. Sultana tal-familja. Itlob għalina. Sultana tal-paċi. Itlob għalina. Ħaruftanna li tneħħidnu bit tad-dinja. Aħfrinna nitolbuk mulej. Ħaruftanna li tneħħidnu bit tad-dinja. Isma'na nitolbuk mulej. Ħaruftanna li tneħħidnu bit tad-dinja. Ħenna lina. Itlob għalina qaddisa Ummalla. Biex ikun jistħoq inna dak li wedna Kristu. Għatilinna għaddejja tiegħek mulej għandna nitolbuk. Li ngawdu dejjem is-saħħa fir-ruħ u l-ġisem u bl-interċessjoni tal-imqazza u glorjuża Marija dejjem Verġni nkunu meħlusin mid-dwejja ta' issa u ngawdu lejna ta' dejjem bi Kristu Sidna. Amen. Talba li San Mikil Arkanġlu idħol għalina fit-taqbida. Kun int l-għajnuna tagħna kontra l-ħażen u tnassis tad-demonju. Irrażin Alla nitolbuk bil-ħerqa. Intlawa fost iqtajja tas-sema. Itfa bil-qawwa tagħla fil-qiegħ tal-infern lix-xitan u l-ispirti ħżiena l-oħra li jġerrew fid-dinja t-telfin tal-erwieħ. Amen. Talba li San Ġusepp slima lik ħarries tal-feddej u arus tal-Verġni Marija. Lilek Alla fdalek lill-ibnu fik Marija qiegħdet il-fiduċja tagħha. Mija Kristu trawwem bħala raġel adult. Qaddes Ġusepp ikun missier għalina wkoll u mexxina fit-triq tal-ħajja.
Għalana l-grazzja ħin l-koraġġ u ħarisna minn kull deni. Amen. San Giuseppe, Itlob għalina. San Sebastian Martri, Itlob għalina. Santo Rocco, Itlob għalina. San Paul Missirna, Itlob għalina. San Publio, Itlob għalina. San George Preca, Itlob għalina. Beato Nazio Falzon, Itlob għalina. Beata Addeodata Pisani, Itlob għalina. San Patrizio, Itlob għalina. intom għaddesin protetturi tana. Itolbu l-għalina. U Alla li f'dan is-sagrament tal-aġeb ħallejtinna t-tifkira tal-passjoni tiegħek, għatina nitolbuk li nqimu l-misteru tal-ġisem u d-dem tiegħek, hekk li nħossu fina bla qiegħda dak li rebħitilna l-fidwa tiegħek, int li tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Ikun imbierek Alla, imbierek l-isem imqaddes tiegħu, imbierek Ġesu Kristu veru Alla u veru bniedem, imbierek l-isem ta' Ġesu, imbierek l-qalb qaddisa tiegħu, imbierek id-dem għażiż tiegħu, imbierek Ġesu fis-Santismu Sagrament tal-Artal, imbierek l-Ispirtu Santu Paraklitu, imbierek l-kbir Omm Alla Marija Santissima, imbierek l-imqadsa Immakolata Konċizzjoni tagħha, imbierek it-tlug glorjuż tagħha fis-sema, imbierek l-isem ta' Marija Verġni Omm, imbierek San Giuseppe Parus kas-sismu tagħha, imbierek Alla fl-anġel qaddisin kollha tiegħu.